Id-direttur maniġerjali tal-Media Today Xavier Balzan fetaħ libell lill-ġurnalist ta' The Times of Malta Ivan Camilleri wara kummenti li għamel fil-konfront tiegħu. L-erba li għadda l-Malta Today irrapportat li allegatament Ivan Camilleri nqabad jisraq minn supermarket fin-Naxxar. Fi-stqarrija Xavier Balzan qal li fetaħ il-libell it-tieni wieħed fil-karriera tiegħu ta' 33 sena biex toħroġ il-verità dwar dan il-każ. Il-Malta Today irrapportat kif Ivan Camilleri allegatament inqabad jisraq oġġetti deskritti bħala highly priced goods minn supermarket fin-Naxxar u nqabad mill-kameras tas-sigurtà. Camilleri ċaħad dak ir-rapportat u qal li l-każ seħħ meta bi żball boġġa fil-karretta xi oġġetti żgħar li nesa jgħaddihom il-counter. Iżda l-kuntrarju ta' dak li qal Camilleri, wieħed mid-diretturi tas-supermarket Raymond Toff ammetta mal-Malta Today li kienu li konfronta lil Camilleri wara li allegatament inqabad ħireġ b'oġġetti mill-ħanut tiegħu u li ma ħallas salihom. Fl-istqarrija tiegħu Balzan saħaq li l-istorja kitibha wara verifiki li għamel ma' numru ta' persuni apparti affarijiet oħrajn. Qal li fil-karriera tiegħu kiteb dwar kulħadd u saħaq li qed jagħmel dan għax f'kull kitba li kiteb dejjem qal il-verità u ma rid ikisser ir-reputazzjoni ta' ħadd. Qal ukoll li l-ġurnalisti mhumiex allat, jiġifieri li jistennew li jiktbu fuq ħadd ieħor u mbagħad ma jarawx jagħmlu huma stess. Intant fi stqarrija separata d-direttur maniġerjali ta' The Times flimkien ma' tliet edituri tal-Gazzetta ħarġet tiddefendi lil Camilleri u sejħed dak żvelat minn Malta Today bħala attakk personali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.